aħru l-Alla ħataraw x'paċi f'qalbkom takkwistaw. Taqilawx kwistjonijiet, irranġaw kollox bil-kwiet. Paċi dejjem mal-mulej f'darek ma jkun joqsok xejn. Għal-mewt tkun ippreparat aħseb issa mhux imbagħad. Nistħajjel li ndbaħtu li dawn il-ħsibijiet osra kien ta' spiss jgħidhom il-maħbub George Aġus imlaqqam l-annej tal-mulej Alla jaħfirlu. Raġel twajjeb, sempliċi, umli u maħbub li minn kull fejn għadda għamel tanġid. Fi żmien sentejn oħra niċċelebraw il-100 sena mit-twelid tiegħu. Kien minn familja fqira u tajba. La kien jaf jikteb u laqqas jaqra. Ta' 10 snin spiċċa jbieħ il-ħaxix biex jgħin il-familja. Kien it-tieni wild minn 9 li baqgħu ħajjin għaliex propjament il-ġenituri tiegħu kellhom 13 wild. Għal 44 sena kien ħaddim tax-xatt iħott il-vapuri tal-merkanzija. Kien jitlob l-Angelus ma' sħabu minkejja xi fastidju, iżda qatt ma żamm f'qalbu kien jaħfer. F'żażitu kien hemm perjodu fejn ħassu miġbuta żwieġ, iżda ma' żmien fassal ħajtu fuq dak li xorob mit-talim u l-ispiritwalità ta' Dun George Preka. Ta' 24 sena kien mar l-urtu wara qrara tajba talab li ma jidnibx aktar kif ukoll li jkollu l-grazzja jagħmel il-ġid kull fejn ikun. Sar membru taċ-ċirkolu tal-Ġuventur tal-Azzjoni Kattolika bl-isem ta' San Filippo Neri. Hemm ta' kontribut siewi fil-formazzjoni taż-żgħażagħ fil-Birgu. Għal 17-il sena kien jieħu ħsieb iċ-ċimiterju ta' San Lawrenz li jinsab fil-konfini tal-Birgu. Bħala bniedem mimli bis-saħħa kont issibu jerfa' l-istandardi l-aktar fil-proċessjonijiet tas-sagramentu tal-ġimgħa l-kbira u anke jagħti xi ġirja bl-istatwa ta' Kristu l-Xoxt. X'kien it-tfal kienu jaraw ħaddej fit-triq kienu jgħidulu George, qablilna waħda. U hekk kien jagħmel. Imma meta jrossuh biex jgħidilhom aktar kien jispiċċa issa daqshekk għax is-sidrija tiġi ġlek. Il-mulej żejjel lil George bid-don tal-kelma mqabbla. Għal 20 ta' snin ta' kuljum wara x-xogħol kien jerħilha lejn l-isptar sal-luqa. Kif tiġdu ħafna minnkom. Il-nies u tant morda kienu jiggustaw qabbel kliem ta' ġid u faraġ. Meta ma baqax jaħdem, iż-żjarat fl-isptar żdiedu għax beda jmur filgħodu wkoll. Issieħeb fil-fera tal-kooperaturi tal-mużew imwaqfa bil-barka ta' San George Preka. Ta' sem sħiħ fix-xirka tal-isem imqaddes Talla immexxija minn Patri Angeliku Vella Dominikan. Billi-tnejn kienu mill-Birgu u kważi tampar xulxin huma sa minn xkunithom kienu ħbieb kbar. Miegħu George żar ħafna ħwienet, skejjel, klabs, każini jippromovu il-kelma Talla. Għal ħafna snin nhar ta' Ħadd kien jorganizza qudiesa fil-venda tal-Belt għax-xufiera tal-karozzi tal-linja u għall-bejja tal-Monti. Ma San George Preka mhux biss iltaqa', imma saħansitra kellu x-xorti jerfgħu bosta drabi. Dan għaliex ta' kull xahar Dun George kien imur jagħmel konferenza għand is-Sur Nicol Caruana fis-Strada Merkantil Belt. Billi daw il-laqgħat kienu jsiru fis-sular ta' fuq, George flimkien ma' xi ħadd ieħor kien jerfa' lil Dun George biss iġġub kollox. George ma fittix xunuri, kien jagħmel kollox għal glorja kbira ta' Alla u għal ġid tal-proxmu. Fl-1995 il-Kunsill Lokali tal-Birgu oġbu jonorah bl-unur ta' ġieħ il-Birgu. Sentej wara, fl-1997, l-Istat Malti rrikonoxxa l-kontribut ta' George fost il-poplu Malti bloti tal-medalja ta' ġieħ ir-Repubblika, mogħtija mill-President Ugo Mifsud Bonnici. Fl-2018 ingħata wkoll il-National Volunteer Award. It-taqbiliet tiegħu kienu apprezzati u saħansitra ġew studjati mid-Dipartiment tal-Malti tal-Università ta' Malta bħala parti minn tradizzjonijiet orali lokali li ħallew impatt fuq il-lingwa Maltija. Fl-aħħar snin,
l-artrite f'riġleħ komplit ta' grava. Minkejja li kien qed jimxi b'żewġ bsaten, kien ibati biex jimxi. Sakemm seta' baqa' jmur iżur is-swali tal-outpatients tal-Isptar Mater Dei. Il-qawwa ta' George biex jagħmel il-ġid kienet tiġi mill-Ewkaristija u t-talb. Meta l-forzi naqsu ħafna, daħal fir-residenza ta' San Vincenz fejn baqa' sa ma miet. Il-quddiesa tal-funeral saret l-4-3 ta' Marzu 2021 fil-kolleġġjata ta' San Lawrenz tal-Birgu mill-Arċisqof ta' Malta Charles J. Scicluna flimkien ma' 10 konċelebranti oħra. Kellu 94 sena. L-Arċisqof fl-omelija sabiħa li għamel ħareġ spunti mill-ħajja ta' George fil-waqt li f'xi mumenti kwota mit-taqbiliet li kien iqabbel. Indifhem fil-qabar tal-familja fiċ-ċimiterju ta' San Lawrenz il-Birgu stess. Il-poplu Malti huwa grat lejn George tal-eżempju tiegħu, tal-karità li kien jagħmel mal-batuti u ta' tjubija sempliċi illi kellu. George jibqa' f'qalbna. Il-mulej jagħtih il-mistrieħ ta' dejjem. U nħallu fidejn Darryl James li kantanna George l-annej tal-mulej. Għal-bosta snin twal serva l-isptar le ma kienx ners wis lanqas tabib idur is-swali u jagħti l-kuraġġ bi kliemu jifarraġ lill-marid. Fost tletta xaħwa wieħed mill-kbar għad ma mar skola il-litterat rama bil-mara jbieħ il-ħaxix u wara xat xol xejn ħafif. Klimu spontanju iqabbel ir-rima skop wieħed ġo moħħu li wassal talima. Tant qlub infarġa, tant qalb imtenni, tant paċi imxerda b'vuċi solenni. Jekk xi ċajta ġewwa xi taqbila il-kuxjenza jmislek ħoss daqsxejn beżbiża u f'moħħok il-kliem tiegħu tibqa' tixtaq. Kliem li jonqox f'kull qalb. Wieġeb għas-sejħa l-għamillu il-mulej fejn baqa' fidil tul ħajtu għaddej sakemm fl-aħħar sejjaħlu riedu waħdejh fil-pronto wieġbu hawn jien ġej. Kliemu spontanju iqabbel jirrima skop wieħed ġo moħħu li wassal talima. Farġa tant qalb imtenni, tant paċi imxerda vuċi solenni. Kliemu spontanju iqabbel jirrima min jaf kemm il-darba għanqlilna bis-sima. Grazzi George. Antem marsi diħal ormi